din l-ewwel ġenerazzjoni mill-indipendenza lawn fejn nemmen il-ġenituri m'għandhomx moħħhom mistriħa l kollox li u se jkunu żgur aħjar minnhom. Aħna rridu nerġgħu ndaħlu dak is-sens ta' sigurtà fejn il ta' soċjali terġa' tibda taħdem sew. U għabdan il-ħsib li l burista Laburista Joseph Muskat wara li ftit tal ġumatilu nida l-proposta ta' garanzija za' zaħta talim, tahriċ u xol, il-ġimma filaxija waqt seminar organizzat mill partit Laburista bit-tema Id-Fit Soċieta Ġusta, ħabbar zewċ proposti johra li joffru ħarsin soċjali lill-familji u l-individwi. Joseph Muskat għali l-ewel proposta timmarka il-mod kif Gvern jkunet jahdem biex jara li kolna Soċieta Ġusta. Gvern ġdijt jintrabat li kommissjona studju dwar l impatt soċjali, social impact assessment, kull meta jikun sejjiħu deċizjoni ekonomika maġġuri. Dil-proposta tfisser li Gvern ġdijt u kollu qodda ħjar biex jara kif ċerti deċizjonijiet l-setturi differenti tas-soċjetà u fej kunem lok li jittihdu mizuri li jikumpensaw dawn jiġu maħsuba minn qabel. Bekk inkunu konxi tal-effetti soċjali li toħloq kull deċizjoni u nerfaw il-responsabilta ta' kull deċizjoni. B'dan il-mod għal Joseph Muscat jiddaħħal il-kunċet tal-Open Government, gvern li opera b'mod miftuħu bit-trasparenza, kunċet li se jkun ukoll ċentrali għat tmexxija tal-pajis. Joseph Muscat għal il istudju dwar l impatt soċjali għandu jkun immeċxie min-tim pħil-differenti, pal ekonomisti soċjologi, psikologi, social workers u professjonisti uħra biex il-rizultat tal impatt ikun wieħed holistiku. It-tieni proposta hija maħsuba biex tagħti serħan il-moħħ għal ġenituri u l-familji tal-persuni b'diżabilità. Joseph Muscat għal li dawn għandhom ħsib wieħed dwar ser jiġri mit-tfal tagħhom meta huma jiġu Żied li s-soluzzjonijiet li qed jingħataw l il-ġurnata m'għadhomx joddu għar-realtajiet tal-lum. Għal li biex l-affarijiet jinbidlu hemm spiża Iżda lan stabu flus għal-parlament il-ġdijt, għandhom jinstabu flus għal-oledna. Għalek il-lum lesni kommetti ruħi li gvern ġdijt, jekk jenata l-fiduċja, iserraħ moħ il-ġenituri u l-familji ta' personi b'disabilita' li l-fotur ta' oledom ikun assigurat. Dan għaliex meta dawn nġunijqsa, ikollom t sistema ta' kura u residenza fil komunità f'dar privata jew komunitarja ta' daqżejn. Gvern ġdid irid li l-persuni b'diżabilità kull fejnu hu possibbli urdu u l-ħajja indipendenti minn qabel tkun esperjenzata mewt ta' ġenitur jew kriżi fil-familja. Qed nagħtu din l-assigurazzjoni għal kull tifla u kull tifel b'diżabilità biex inserħu moħħ il-ġenituri il-familja. Fuq kollox biex natu d lil-persuna konċernata. Gvern ġdid għal Joseph Muscat inidu kol mizuri fiskali favur persuni b'dizabilita u l-familji taħħom. Jieġi inċentivat l-użu ġenwin ta' trust biex rizorsi finanzjari, assi u l-wirt li tħalla minn ġenituri u persuni oħra l-ulit b'dizabilita jieġu użati b'laħjar mot u fl ħjar interess tal-ulit fejn il-regolatur ikun l-istat. Gvern ġdijt se jkunat jeżenta mit-taxxi relatati il-wirt li jitħalla il persuni b'dizabilità fit trass u ġenituri u familji ta' persuni b'dizabilita se jkunu mistiedna l programmi ta' tarif fuq diversi finanzjarji possibbli. Joseph Muscat għala billi id-deskriva l-aħħar żewġ proposti tal-Partit Laburista b'dan il-mod. Dan huma żewġ passi importanti biex it kabbir ekonomiku jilħaq il-kulħadd ikun aktar sostenibli u l-ġit li jenħolo ikun jistajet assam ġustizja soċjali. Bekk nkun edin naraw li nibnu, li nħallu li tawarajna soċjeta' ġusta.